Din hija l-podda numru 469 fis-sensiela ta' mużika motiħor fl-imkien miegħi Tony Sant. Fil-podda tal-lum se nisimgħu minn 22 Mind's Eye Dub, Align the Tide u Paradox. U biex nibdew l-lum għandna din minn Mark Gregg. L-Adrenaline Rush ta' Mark Gregg laqana l-poddatora fis-sensiela ta' mużika motiħor fl-imkien miegħi Tony Sant illum numru 469 f'din is-sensiela u għandna poddata li għandha żewġ siltiet tlieta li huma hekk imqanqlin bħal din li bdejna bihom biha llum. Però ħanvarjaw ftit l-ewwel qabel ma nkomplu b'aktar mużika tqila. Id-dettalji bħal dejjem permezz ta' tonysant.com fejn isibu wkoll il-videos individwali għas-siltiet illi għanna fil-poddata u sibu koll aktar tarif dwar dak li għaddibħajja likom sport mod partikolari fil-poddata tal-lum u manka fil-poddati tal-ġumat li għaddew. It-tinisilta ġeja menant 22 jisima When I See You Now. When I was 16 I thought love was right here beside me. You gave it all, I had it all. I felt so good till I opened my mind. So right. When I see you now, you're dancing all alone, feeling like you have it all, even though you really don't. And now I know that behind your cheeky smile you've had for such a while, there's a million trillion lie, and it goes a little like this. Not to fall for the boys who seem to be pretty and charming, but boy, it's such a shame that you've had to be vain. When you see my face, say my name, think again. When you see me now, I'm dancing all alone, feel like I have it all.
dance a little like this. When I See You Now mekmela minant 22. U permezz ta' dik il-website li semmejtilkom aktar kmini waqt il-potata tal-lum, ġifiri tonysan.com, immod mill-aktar faċli kitamlu kuntat miegħi, jgħanu biex dejjem nisma' minn għandkom semmijaw segwaċi ta' din essenzjela ta' poddati, mod partikolari meta forsi tirrekomandaw li xi ħaġa li kun nista' anke ninkludija jew nikkunsidra biex ninkludija f'din essenzjela ta' poddati jekk ma nkunx għadni inkludejta diġà. U f'dawn il-ġranet xira u koll li nerġaw nisimaw materjal minant mużiċisti li smajna diġa minandhom. Mark Gregg fil-fat per eżempju kien wieħed minnhom, però 22 li għadna kemm brajna issa u smajna issa u ma xaħat ġdid għal din il-poddata. Ma nistgħux ngħidu l-istess għal David Magro, magħruf aħjar bħala Mind's Eye Dub. L-aktar waħda reċenti minn għandu jisimha Some Animals Are More Dub. Ispirazzjoni diretta minant George Orwell u l-Animal Farm, Some Animals Are More Dub mek minant il-Mind's Eye Dub. Ma unek qabel ma nerġaw naqilbu għal-mużika tqila, forsi kun tajb li anka nfakkarkom fir-rabta li għanna ma' l-Malta Music Memory Project kif għanna nsibuh permezz ta' m3p.com.mt, il-Malta Media Memory Preservation, imma tajjeb ukoll li ngħidu li dan huwa proġett li biha nippruvaw niftakru dak li għaddej bħalissa biex meta il-preżent jiġi l-passat, ġifieri fil-futur, għana nkunu nistgħu niftakru dak li huwa l-preżent tagħna llum. Jew tal-anqas parti minnu. U l-aħar żewġ siltiet huma kemm xejn tqal, l-ewwel waħda hija minn il-grupp Align the Tide, il-ġdida tagħhom jisimha Welcome to Hell. Fucking place we burn.
Welcome to Hell mek mela minant Line the Tide unkomplu dan il-ħoss ta' mużika tqila permezz ta' grupp li ftit biex ninkludih f'din is-sensiela ta' poddati ma kont qed nittama li anke jitfaċċa video minn għandhom. Ħasemakom is-silta tagħhom Hekk Dik Issi illi tfisser Vengeance. Jew kella vendetta nistgħu ngħidu hekk, imma tajjeb ukoll illi ngħidu illi waqt illi se tisimgħu il-grupp Paradox fil-video se taraw numru ta' ritratti minn dan il-grupp għal fatt li għal din is-silta ma hemmx video. Mela dan huwa l-grupp Paradox. I'll help you
Hekk dik issi il-Vengeance tal-grupp Paradox ġibna fit-tmiem tal-poddata tal-lum ukoll fis-sensiela ta' mużika mod ieħor, flimkien miegħi Tony Sant bħal dejjem. Fakarkom ukoll li qabel nħallikom id-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' tonysant.com. Sab nerġgħu niltaqgħu darb'oħra. Jiena minn qalbi. Nawguralkom is-saħħa.